Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech għad attent ħafna li fil-pubbliku ma jidħolx bejn il-fazzjonijiet differenti tal-Partit Nazzjonalista. Fazzjonijiet li qed joħorġu b'dikjarazzjonijiet kontrastanti dwar affarijiet ta' importanza, fosthom dwar l-impjiegi. Fil-waqt li Mario De Marco rikonoxxa li s-settur privat huwa l-mutur tal-ekonomija, stqarrija oħra tal-Partit Nazzjonalista qalet li l-impjiegi żdiedu fis-settur pubbliku. Mistoqsi biex jgħidilna ma' liema verżjoni jaqbel, Claudio Grech prova jdur mal-lewża. Ara, jekk tara l-istatistika li toħroġ l-NSO tara li iż-żieda fl-impjiegi kienet maqsuma fuq iż-żewġ aspetti. Inti saqsejtni mistoqsija u jien ħan nirrispondilek issa jekk inti t-tweġiba tiegħi ma tkunx korretta, dak araħ inti. Din il-ħaġa Claudio Grech għamilha għal darba darbtejn. Jien ma nafx minn fejn tikkwota, minn fejn tikkwota. Jiena l-istqarrijiet ta' Dr. De Marco huma l-istqarrijiet ukoll tal-Partit Nazzjonalista. Meta rġajna milna referenza l verżjonijiet kontrastanti li ħarġu mid-Dar Ċentrali, Claudio Grech kellu din it-tweġiba. Jiġifieri iċ-ċifri huma nerġa' ngħidlek dawk uffiċjali mhux tal-Partit Nazzjonalista tal-Uffiċċju Ċentrali tal-Istatistika. Dwar dawn id-differenzi fil-Partit Nazzjonalista ikkumenta wkoll il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista nnota kif l-istess jum li Malta reġistrat l-inqas rata ta' qatt fl-istorja, il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija negattiva dwar is-settur. Innota kif bekk kompla joħroġ ċar kif fih dan il-Partit Nazzjonalista qed tirrenja l-fazzjoni ta' negattività sprunata minn Simon Busuttil u Beppe Fenekadami.